Il-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea mhux mistenni li jaffettwa r-rating ta' kreditu tal-pajjiżi Ewropej fl-immedjat. Isostni dan artiklu tal-Aġenzija ta' Kreditu Fitch li jinnota kif l-Irlanda, Malta, il-Belġju, in-Netherlands, Ċipru u l-Lussemburgu huma fost l-iktar esposti e kif jammontaw għal mill-inqas 8% tal-importazzjoni tar-Renju Unit. Skont Fitch l-ekonomiji Ewropej qegħdin friskju li jitnaqqas it-tkabbir tagħhom u wara d-deċiżjoni tagħha li tniżżel ir-rating tar-Renju Unit bagħtet twissija bir-riski politiċi li jgħeddu t-tixrid ta' elementi populisti. Bil-possibilità li jekk ir-Renju Unit jirnexxielu joħroġ b'saħħtu minn din is-sitwazzjoni, issegwi mewġa ta' pajjiżi li jsegwu l-passi tiegħu, dan bir-riskju li mexxejji Ewropej jibżgħu jimplementaw miżuri ta' benefiċċju fit-tul imma li jqanqlu dubji fl-immedjat. Minkejja dawn l-inċertezzi li Fitch tbassar li jistgħu jseħħu, il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat għal diversi drabi assigura illi l-Gvern Malti huwa konxju mill-isfidi u l-benefiċċji li dan jista' jġib miegħu u huwa preparat. Dan anke għaliex sa minn qabel id-deċiżjoni Brittanika, il-Gvern ħares lejn dak li jista' jseħħ u f'kollaborazzjoni sħiħa mar-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea lest jisfrutta l-opportunitajiet li l-ħruġ Brittaniku jista' jġib lejn pajjiżna.